Il-ħadd ta' 28 ġimgħa matul is-sena, sena B. Qari mill-Evanġelju ta' San Mark, kapitlu 10, versi minn 17 sa 30. F'dak iż-żmien, Ġesu kien se jaqbad it-triq. Meta mar fuq wieħed jaġġel, niżel arkubtejh qudiemu u qallu: Mgħallem tajjeb, x'għandi nagħmel biex nikseb il-ħajja ta' dejjem? Għaliex qiegħed issejjaħ li tajjeb? qallu Ġesu. Ħadd ma hu tajjeb ħlief Alla biss. Inti l-kmandamenti tafhom: la toqtolx, la tiżnix, la tisraqx, la tixidx fil-fals, la tiħux bil-qerq dak li hu ta' ħadd ieħor, weġġaħ lill-missiera kull ommok. U dak wieġbu qallu: Mgħallem, jiena dan kollu ilni nħarsu minn żożiti. Imbagħad Ġesu xeħed fuqu ħarsa ta' mħabba u qallu: ħaġa waħda tonqsok, mur bih li għandek, għatih lil-fqar u jkollok teżor fis-sema. Imbagħad ejja u imxi warajja. Imma l dan il-kliem ir-raġel qarras wiċċu u telaq b'qalbu sewda għaliex kellu bosta ġid. Ġesu imbagħad ħares ħarsa madwaru u qal lid-dixxipli tiegħu: kemm iqibsa għall-għonja li jidħlu fis-saltna ta' Alla. Id-dixxipli staġbu għal din il-kelma, imma Ġesu reġa' qalilhom: kemm jibsa u lidi li wieħed jidħol fis-saltna ta' Alla. Eħfef li ġemel jgħaddi minn għajn tal-abra milli wieħed qani jidħol fis-saltna ta' Alla. Huma staġbu wisq aktar u bdew jgħidu wieħed lill-ieħor: mela min jista' jsalva? Ġesu ħares lejhom u qalilhom: għall-bnedmin dan ma jistax ikun, imma għal Alla iva, għax għal Alla kollox jista' jkun. Qabes Pietru u qallu: tajjeb, aħna ħallejna kollox u ġejna warajk. Qallu Ġesu: tassew ngħidilkom li fost daw kollha li minħabba fija u l-Evanġelju iħallu lil djarhom jew lil ħuthom jew lil ommhom jew lil missierhom jew lil uliedhom jew lil ieqi tagħhom, ma hemm ħadd fosthom li min issa f'din id-dinja stess ma jirċevix għal mid-darba iktar djar, aħwa, subin u bniet, ommijiet, ulied u għeliqi, flimkien ma' persekuzzjonijiet u l-ħajja ta' dejjem fi żmien li ġej. Il-kelma tal-mulej tifħil lilek Kristu. X'jagħti it-tama u s-sodisfazzjon li x-xewqa tagħna għal kuntentizza u s-sigurtà. Iż-żagħżugħ tal-Vanġelu tal-lum, minkejja li kien jobdi l-kmandamenti, kellu qalbu mimlija bis-sigurtà u l-kuntentizza li ħaseb li l-ġid li kellu se jagħtih. Minkejja dan, interessanti li wieħed jinnota li wara li Ġesu urih x'kellu f'qalbu, issa żugħ telaq minn ħdejn Ġesu imdejjaq minflok ferħan. Għaliex? X'rid ifisser Ġesu meta qallu ikollok teżor fis-sema? X'tip ta' teżor kellu dan il-ġufni? It-teżor tal-ħajja tagħna għandu konnessjoni speċjali mal-qalb, il-post fejn il-bniedem jixtieq u jixxenna għal xi ħaġa, il-post tar-rieda u tal-iskopijiet tagħna. Infatti Ġesu
F'okkażjoni oħra qal fejn hemm it-teżor tiegħek hemm wkoll qalbek. Dan il-ġuvni poġġa qalbu f'dak li ma kienx se jagħtih it-teżor dejjimi li joffrilu Ġesu. Ġesu innifsu u l-akbar teżor li jista' jkollna. Li nerħu kollox biex ikollna lilu bħala t-teżor tagħna mhix xi ħaġa taswit il-qalb, anzi dan jirriżulta ferħ kbir. Li tbieħ dak li għandek jista' jfisser ħafna affarijiet differenti. Il-ħbieb, l-impjieg, l-istil tal-ħajja li tgħix, x'tagħmel bil-ħin liberu tiegħek. Kull min kien ġeneruż ma' Alla jew mal-oħrajn dejjem skopra li qatt ma seta' jaqbes lil Alla fil-ġenerożità tiegħu lejna. Alla l-istess ġenerożità li jagħtina l-ġid spiritwali li jisbuq bil-bosta dak materjali u li jimlina ferħ li ħadd ma jista' jisraqulna. U biss jista' jissodisfa x-xewqat l-aktar profondi tal-qalb tagħna. U għamilna għalih. Inti lest li titlaq dak li jista' qiegħed iżommok milli tfittex il-ferħ veru f'Ġesu? Ġesu kien propju kontra li jkollok il-ġid materjali? U għaliex jidher li fil-punt li qajjem illum donnu għandu twissija qawwija kontra minu sinjur u anki kontra dawk li jixtiequ li jkunu sinjuri. Nafu li Ġesu ma kienx kontra l-għana fih innifsu u lanqas kien kontra min kien sinjur. Kellu bosta ħbieb li kienu sinjuri, inkluż dawk li kienu jiġbru t-taxxi, wieħed minnhom sar anki apostlu. Ġesu kien qed jalludi għall-erf tat-Testament il-Qadim li nsibu fil-ktieb tal-Proverbi, kapitlu 28, vers 6. Aħjar il-fqir li jgħix bl-ħtija mill-għani li jimxi fit-tawwieġ. L-istess tip ta' erf insibuh fis-Salmi. Ġesu jidher li qed jgħid li hu kważi impossibbli għas-sinjuri li jgħixu bħala ċittadini tas-saltna ta' Alla. Il-ġemel kien ikkonsidrat bħala l-akbar annimal fil-Palestina. L-għajn tal-labra setet tiġi interpretata letteralment. Jew setet b'mod figurattiv tiddeskrivi passaġġ dejjaq fil-ħitan tal-belt li kien użat mill-vjaġġaturi meta l-passaġġ il-kbir li kien hemm mal-pubbliku kien jiġi msakkar meta jidlam. Għaliex Ġesu rrid jagħmel tant enfasi fuq il-periklu ta' min jgħix fil-għana. Dan il-ġid jista' jagħmilna niddependu fuqu b'mod żbaljat. Il-għana jista' wkoll iwassalna għal xewqat ħsiena u egoistiċi. Ġesu fuq dan il-punt jagħtina il-parabola tal-għani u ħutu li kienu sinjuri, Lażru għax ma qdiex lil Alla u għax kien xħieħ u ma qasamx ġidu mal-fqir Lażru spiċċa fl-infern. Din insibuha fl-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 16, vers 19. Ġesu joffrilna teżor li ma jista' jiġi ikkumparat mal-ebda ħaġa ta' din id-dinja u li l-flus ma jistgħu jixtru u lanqas il-ħallelin ma jistgħu jisirqu. Qalbna nistiedna tintrabat ma' dan l-aqwa teżor. Il-ġid materjali jista' jxekkilna f'din id-dinja, diment li ma npoġġux l-assa fuq qlubna u norbtu qalbna biss mat-teżor veru li huwa Alla u s-saltna tiegħu. U int, fejn qed tpoġġi t-teżor tiegħek? Fejn tinsab qalbek? Mulej, int sraqtinna qalbna u ftaħtinna t-teżori tas-sema. Kun int biss mulej it-teżor u l-għaxqa tiegħi u tħalli xejn xi jsomni billi natik kollox, kull ma għandi u kull ma jien, kif fuq kollox għamilt int stess miegħi li sirt fqira lija
biex jien insin Sinjur bil-għana tiegħek. Amen.